Silvan Gallia ilu 10 snin jaħdem xufier tal-karozzi tal-linja. Fis-sena li jimmarkat l-10 snin minn dwel Malta Public Transport ħadet is-servizz ta' trasport pubbliku f'idejha, Silvan ġie premjat tal-fatt li jsuq b'mod sigur, b'galbu u b'effiċjenza. Dejjem tipprova tantiċipa x'jista' jiġri ma' triq, tifhem forward planning ngħidulu aħna, u bekk dejjem tirnexxi. Ħsibijiet jista' jkun twarrabhom sewqan biss. U wara kontalna li fost il-miet ta' vjaġġi li għamel bil-karozzi tal-linja intervjena u għen passiġġier li ħassu ħażin. Darba iva kelli ġuvnot ħassu ħażin fit-trakk, tajtu l-first aid mill-ewwel, u mbagħad trakk waqqaftu fuq il-bus stop, passiġġieri rikkibthom ma' trakk ieħor biex ikomplu sejri lejn id-dar. U bażikament bqajt nistenna miegħu. Ix-xufier qal li minn dejjem xtaq ikun xufier tal-karozzi tal-linja u li l-iktar ħaġa importanti għalih hija l-kumdità u s-sigurtà tal-passiġġieri. Kelli ħafna kummenti tajbin imma fl-aħħar mill-aħħar inti ma tagħmlux għall-ebda word inti tagħmlu għax tħoss li għandek tagħmlu bħal kwalunkwe ħaġa fid-dinja. Appella biex is-sewwieqa l-oħra fit-triq u anke dawk li jużaw tal-linja jifhmuhom ftit iktar. Id-direttur tal-operat Rachel Gallia qalet li fost l-1600 impjegat madwar 200 minnhom ilhom mal-kumpanija 10 snin. Saħqet li l-komunikazzjoni bejn ix-xufiera u l-kamra tal-kontroll hija essenzjali minħabba li hemm iktar minn 130 rotta u l-fuq minn 7,000 vjaġġ kuljum. Ninċentivaw naturalment li konna komunikazzjoni nkomplu naħdmu biex ikun hemm mod effettiv li nkunu nistgħu nirreaġixxu kemm jista' jkun malajra l kull sitwazzjoni li tinqala. Sa frattant ukoll għandna wkoll sistemi li nieħdu feedback u workshops max-xufiera tagħna. Żiedet li bl-użu tat-tal-linja app il-passiġġiera jistgħu jaraw tibdiliet dak il-ħin stess. Bħalissa, il-Malta Public Transport qed tistudja proġett bl-intelligenza artifiċjali biex iżżid is-sigurtà tal-passiġġieri.